It-tlieta Edi Fenekadami jagħlaq 89 sena, snin iddominati mill-ħidma favur id-demokrazija f'pajjiżna qabel ma sar missier Malta Ewropea. Jumejn qabel din il-ġurnata bħalma ilu jsir għal kważi 40 sena il-qraba ħbieb ripedi iltaqgħu għal qudiesa fid-Dar tal-Providenza, ċelebrata minn dum Martin Mikallef, id-direttur tad-dar, fejn preżenti kien hemm ukoll fost oħrajn il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech flimkien mas-sinjura tiegħu Anne-Marie Grech. It-tlieta li ġej propju feluq sninu fuq Net Television se jkun qed isir programm speċjali bis-sem ta' diversi mistednin sabiex jitfakkar ix-xogħol ma jaqta' xejn ta' Edi Fenekadami. Edi Fenekadami twilet fis-7 ta' Frar tal-1934 f'Birkirkara u kien miżżewweġ lil Mary u kellhom 5 tfal. Fl-1977 u kien elett kap tal-Partit Nazzjonalista wara r-riżenja ta' George Borch Olivier u mexxa u rebbaħ lill-partit fl-elezzjoni ġenerali tal-1981. Madankollu, il-Gvern Laburista tal-Perit Mintoff baqa' jmexxi kontra r-rieda tal-maġġoranza tal-poplu. Matul il-karriera politika tiegħu Edi Fenekadami spiċċa fil-mira ta' attakki koroħ, fosthom dakinhar ta' tnejn l-iswed meta daru spiċċat attakkata u mkisra fil-waqt li ommu martu u liedu spiċċaw imsawta. Iżda dan kollu Edi Fenekadami dejjem irreaġixxa b'rikonċiljazzjoni sakemm f'Mejju tal-1987 kien elett tal-ewwel darba bħala Prim Ministru u ra li pajjiżna jerġa' jikseb lura demokrazija u libertà li tant kienu eqsin. Edi Fenekadami reġa' kien elett Prim Ministru fl-1992, fl-1998 u fl-2003. Matul dawn is-snin hu ħadem flimkien ma' politiċi kbar oħrajn tal-Partit Nazzjonalista, fosthom Guido De Marco, biex pajjiżna seta' jsir membru sħiħ tal-Unjoni Ewropea. Fix-xhur ta' wara serva l-5 snin bħala President ta' Malta sal-2009 biex temm il-karriera fix-xena pubblika fl-ogħla kariga tal-pajjiż.